Ma nafx tiftakruwiex il-kanzunetta ta' John Lennon, Imagine. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us, above us only sky. Imagine all the people living for today. John Lennon qiegħed jistieden lid-dinja għal din il-viżjoni ta' ħajja li fiha m'hemmx ġenna fuq, m'hemmx infern, hemm biss din il-ħajja qasira mill-twelid sal-qabar, ejja ngħixu u ngħixu għallum għax illum biss għandna x'ngħixu. Jistieden lin-nies tad-dinja jimmaġinaw din it-tip ta' ħajja, din it-tip ta' realtà. Ma ngħid jiena nistgħu aħna nibbażaw id-destin tagħna fuq l-immaġinazzjoni ta' moħħna, fuq dak illi naħsbu aħna, nimmaġinaw aħna, nixtiequ forsi aħna. Ma hemmx forsi bażi aħjar fuq xiex inserħu id-destin etern tagħna. Bħala nsara tweġiba tagħna hija iva. Hemm fundazzjoni, hemm pedament ferm aktar sod mill-ħsibijiet u l-immaġinazzjoni ta' moħħna. Huwa l-kelma ta' dak li ħalaq kollox, is-sema u l-art, iva li ħalaq is-sema u l-art u l-ġenna u l-infern, il-ħalliq ta' kollox hu li miet u li qam il-mewt u li jaf kollox. Iva, aħna nridu nduru lejn il-kelma ta' dan il-mulej biex ikunu nafu ir-realtà fiex tikkonsisti u allura ħajjitna tkun mibnija fuq il-verità. Illum se nikkonsidraw l-erba' ħwejjeġ tal-aħħar. Dawk illi l-antenati fil-fidi tagħna kienu jsejħulhom xiex, Grace? Il-novissimi, skużawni. Il-mewt, il-ġudizzju, l-infern u l-ġenna. L-erba' ħwejjeġ tal-aħħar. U l-ewwel waħda l-eqreb li għandna hija l-mewt. U l-iskrittura mill-ewwel tgħidilna kemm hija qasira l-ħajja tagħna fuq din l-art. Ġabu jgħidilna x'inhi ħajjitkom iċpar li jidher ftit imbagħad jgħib. U Mosè jgħid jiem ħajjitna huma 23 u 10 snin. U għal dawk li huma b'saħħithom jilħqu 80 sena. Iżda jekk iżidu għomorhom ikunu taħbit u għali. Għax malajr jgħaddu. U aħna ngħaddu magħhom. Is-snin ta' ħajjitna, iż-żmien tagħna fuq l-art malajr jgħaddi. U aħna ġejna, għexna u ftit ieħor nitilqu minn din l-art. Isu l-bieraħ niftakarni għadni tifel fid-dar tommi u missieri, ferħan, il-ħajja qiegħda kollha qudiemi. U tgħaddi mill-primarja u tgħaddi s-sekondarja u tkompli tistudja u tissib ruħek fuq il-bank tax-xogħol u taħdem 10, 20, 25 sena u issa qed nara wkoll iż-żmien tal-irtirar tiegħi imbagħad ukoll. Jekk il-mulej jagħtini l-grazzja li ngħix iktar irrid inħalli din l-art ukoll. Hija l-ħajja hija qasira. U l-mewt hija dik ir-realtà kiefra illi tolqot lil kull bniedem. U għalkemm ħafna minna, ħafna mill-bnedmin tad-dinja jiddejqu jaħsbu fuqha u jitkellmu fuqha hija kważi tabu li titkellem fuq il-mewt. Hija realtà li niftakruha kull meta jmut xi ħadd mill-xaqarib tagħna jew xi ħadd mill-ħbieb tagħna u mmorru l-funeral. U dak li darba kien mimli ħajja issa qiegħed stendut ġo tebut u nniżluh fl-art. Trapp int u trapp.
trid terġa' ssir. Kemm hija kifra il-mewt. Illi tieħu magħha il-ħolm tal-ħajja, is-sabiħ tal-ħajja, tneħħi minna il-relazzjonijiet il-maħbubin tagħna tifridna minnhom. Kifra il-mewt. Niftakru dal-għodu minn fejn ġiet, minn fejn oriġinat il-mewt. Bħalma bibniedem wieħed tgħidilna l-Iskrittura id-dnub daħal fid-dinja u l-mewt bid-dnub. U hekk il-mewt għaddiet fuq il-bnedmin kollha għax kollha dimbu. Meta Adam missierna dineb għalkemm kien imwissi minn Alla x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, dan iddeċida li ma jemminx lil Alla. Iddeċida li jagħmel fattieħ. Iddeċida li jaħseb li hu għeref minn Alla. Ħalli kieku Alla kien qed iżommlu xi ħaġa tajba. U Adam kien disobbedjenti lejn Alla, sfida lil ħalliq tiegħu u dineb. U minn dak il-ħin li dineb ġiet fuqu is-saħta tal-mewt, fuqu u fuq il-familja tiegħu li aħna nagħmlu parti minnha, fuq il-ħolqien li fuqu Adam kien magħmul biex imexxi. Iva qegħdin ngħixu f'dinja misħuta minħabba dnub tal-bniedem u l-konsegwenzi huma koroħ. Dak li naraw madwarna, id-batija, id-dmuħ, il-mart, il-biki, il-firdiet, id-divorzji, l-uġieħ, il-ġlied u fl-aħħar mill-aħħar il-mewt. Kollha riżultat ta' dnub. Kif iwieġeb il-bniedem għal din ir-realtà qudiemu? Bniedem jaf li iċ-ċens tiegħu se jagħlaq. Jaf li żmien tiegħu fuq din l-art huwa għal ftit. U allura jirraġuna kif jgħid il-Malti, kul u tpaxxa għax minn hawn ġol l-kaxxa. La darba semmutu, la darba ħin din id-dinja u qasir ejja nagħmlu festa. Ejja nixorbu, ejja niskru, ejja niddevertu, ejja nagħmlu xalata sħiħa, mhux għax aħna ferħanin. Imma għax qudiemna hemm dan id-disprament imdendel fuqna. U dik hija l-ħajja ta' ħafna nies. Iridu jifirħu, iridu jiċċelebraw, imma m'għandhomx jiċċelebraw, imma jiskru sakra u jippruvaw ikunu ħinja f'dan il-ftit, dan il-perjodu qasir illi għandhom. Ara l-ironija. Minflok ma jaraw kemm id-dnub tagħna l-bnedmin ġab erda u saħta u tbatija fuqna u l-mewt, u allura jobodu dnub li ġab din il-erda kollha, il-fatt tal-mewt minflok ma jġibhom għall-indiema biex iduru lura minn nubietom u duru jitolbu ħniena lill-Alla li dimbu kontra tiegħu, le nibqgħu niffangaw fid-dnub la darba issa għandna ċans li niffangaw fih. X'ironija, x'delużjoni. Ivaw minn huwa konxu lill-mewt fil-qrib il-ħajja hija qasira u jipprova jagħmel milli jista' minn din naqra ta' ħajja li għandna. Mbagħad issib oħrajn illi għalkemm jafu li hemm il-mewt u l-ħadd jaf, imma jinsewa, jippretendu li ma teżistix, jgħixu bħalli kieku ħajibqgħu hawnhekk għal dejjem ta' dejjem u jarawhom kif jibnu, jaħdmu, jistinkaw biex jibnu l-imperu kbir tagħhom u jġemmaw il-flus bħal dak ir-raġel li l-elit jew għamlu ħafna mbagħad ħadd l-imħażen li kellu bena mħażen ġodda, tefa' kollox ġol imħażen. Il-ġodda għallu ruħ issa strieħ, issa għandek biex tiċċelebra u tkun moħħok mistrieħ għal-futur tiegħek u Alla jgħidu ja iblaħ tal-lejl tintelab minnek ruħek. Imbagħad dak li ħejjejt ta' min ikun l-ironija hux li bniedem jaħdem u jistinka biex ikollu iktar u iktar biex ikollu dak li ma jistax jieħu miegħu. Din hija l-mod kif in-nies tad-dinja jirreaġixxu għal-mewt. Jew jippruvaw jinsewa, jew jafu fuq allura jippruvaw jgħixu ħajjithom kemm jista' jkun jitbaħardu għal ftit ta' żmien. Imma t-tweġiba tagħna bħala nsara meta niftakru
kemm hi qasira il-ħajja, qasira u imprevedibbli wkoll. Missieri kien jgħid mietu l-ħrief qabel in-naċ, m'għandna l-ebda garanzija li ħanejxu 80 sena. Ġimgħa l-oħra miet wieħed ta' 53 sena daqsi. Stajt kont jien. Min jagħtini garanzija li għandi 30 sena oħra fuq din l-art? Ħajja qasira. Ma xija qasira għandha tagħtina dik is-sens ta' urġenza biex fija nagħmlu xi ħaġa sinifikanti, xi ħaġa li tiswa, xi ħaġa li tibqa', xi ħaġa li l-mewt m'għandix seta' fuqha. Bħalli kieku bħal meta tidħol kors l-università jew f'xi kulleġġ biex issir teacher pereżempju, taf li l-kors huwa ta' 4 snin. Taf li huwa limitat, għandek 4 snin. Ma basta għalik sta tagħmel fihom dawk li 4 snin. Tista' toqgħod taħli l-ħin u tixxala u tiġri l-hawn il-hemm u tilab bil-video u tara t-television u tiġri ma' sħabek. Jew inkella tajt isma' jien għandi 4 snin, rrid nistudja għax ġej l-eżami u fl-aħħar skont kif ħammur f'dan l-eżami jien għandi l-futur il-karriera tiegħi mdendla miegħu. Hekk ir-raġuna n-nisrani. Nafu li l-ħin tagħna fuq din l-art huwa qasir, nafu li limitat, u allura nagħmlu minn kollox mhux biex naħlu żmien imma biex nużaw għall-glorja t'Alla. Għalhekk jitlob is-salmista għallimna noddu il-jiem ta' ħajjitna sabiex ikollna qalb għarfa. Mhux noddu snin niċċelebraw il-birthdays kull sena, ejja noddu kull ġurnata li l-mulej jagħtina u nużawha tajjeb kull jum imqaddes li jagħtina. Araw mela, jgħidilna l-Apostlu Pawlu, li timxu bil-għaqal, mhux bħal boloħ, imma bħal orrif, billi tirbħu iż-żmien għax il-jiem huma ħażina. F'dinja ħażina ħalli nkunu aħna li ma nitkaxkrux mill-flow tad-dinja u nagħmlu bħalma jagħmlu n-nies fid-dinja jgħixu fid-dnub u fiż-żena u fil-kilba għal aktar affarijiet materjali. Imma ħalli nkunu orrif u nużaw kull ġurnata tajjeb. U issa wliedi jgħidilna Ġwanni, wliedi żgħar, ibqgħu fih, ibqgħu fi Kristu biex meta jidher ikollna fiduċja u ma nistħux qudiemu fil-miġja tiegħu. Ejja ngħixu b'mod manjera illi meta dal-kors f'din id-dinja jintemm u aħna nidhru quddiem Ġesu Kristu fil-miġja tiegħu aħna jkollna konfidenza illi xogħolna minni ħsew u ma jkunniex għalfejn nistħu. Ħuti ħbieb tiegħi illum huwa l-jum li tagħna l-mulej. Ejja ngħixuh għall-glorja tiegħu. Ejja llum nobdu l-kelma t'Alla. Ejja llum nfittxu li nitolbu. Ejja llum nfittxu li nkellmu lil ħadd ieħor dwar Kristu. Ejja llum nfittxu li nagħmlu t-tajjeb, li nħobbu, li nanna u nbus il-mara tiegħi, li tħobb lill-familjari tiegħek. Illum huwa ċans, għada jaf ikun tard wisq li tgħix b'ħafna ħsibijiet u ħafna pjanijiet u b'ħafna prospetti għall-futur dawk ma jiswew assolutament xejn jekk ma tagħmilhomx. U tista' tagħmilhom biss il-jum tal-lum għax illum dak il-mulej. Jalla ngħixu b'dan il-ħsieb. Iva l-mewt qiegħed hemmhekk hija għadu tagħna, hija xi ħaġa li tbeżżana, xi ħaġa li ma rriduhiex, imma hija realtà. Tfakkarna li l-ħajja tagħna hija qasira, imma hija nagħmlu minn din il-ħajja qasira tagħna xi ħaġa sinifikanti li toġob lil Alla. Il-mewt, il-ġudizzju. Il-fatt tal-ġudizzju huwa fl-Iskrittura kullimkien, fit-Testament il-Qadim, fit-Testament il-Ġdid. L-Apostlu Pawlu meta kien qiegħed ikellem lil-nies fil-Greċja pagani dawn, għalilhom Alla waqqat jum, ħatar jum, għandu ġurnata fissata skont il-pjan etern tiegħu li fih għandu jagħmel ħaq mid-dinja. Min kulħadd jiġifieri mid-dinja. U jagħmel ħaq mid-dinja fis-sewwa, fil-verità. Il-ġudizzju u l-ġustizzja f'din l-art huma ċiklambuta. Rari jkun hemm ġudizzju veru. Rari jkun hemm ġustizzja
li hija ġenwina. Imma sikwit hemm il-qerq, sikwit il-ħażin jiskappa il-ġustizzja mhux hekk f'dak il-jum. Il-ġustizzja li ħamel Alla permezz ta' Ġesu Kristu hija ġustizzja skont is-sewwa. Alla li jaf il-qlub, jaf il-ħwejjeġ li inta għamilt fil-beraħ, jaf il-ħwejjeġ li inta għamilt fil-moħbi, jaf il-kliem li jgħid f'fommok u jaf il-ħsibijiet li hemm f'qalbek. Jaf iċ-ċirkostanzi kollha fejn trabbejt, dak kollu li jagħmel il-bniedem u li hu Alla jafhom kollha u Alla ħajamel ħaq lil kull bniedem skont emilu. U mhux biss lil dawk li huma mitlufa ma għalina wkoll uliedu. Kif jgħid l-Apostlu Pawlu, għax aħna il-koll għad irridu nidru quddiem it-Tribunal ta' Kristu. Aħna jien l-Apostlu Pawlu u intom l-insara, aħna il-koll għad nidru quddiem it-Tribunal ta' Kristu. Għax hu miktub daqskemm jien ħaj jgħid il-mulej kull irkoppa tiltewa qudiemi u kull il-sien jistqar lill-Alla. Għalhekk mela kull wieħed minna se jagħti kont lill-Alla tiegħu innifsu. Aħna rridu nagħtu kont ta' għamilna, ta' dak kollu li għamilna matul ħajjitna, rridu nagħtu kont lill-Alla. L-Iskrittura tpinġilna x-xena grandjuża tal-ġudizzju finali, rajt il-mejtin kbar u żgħar weqfin quddiem it-tron quddiem Alla u nfetħu l-kotba u nfetaħ ktieb ieħor li hu l-ktieb tal-ħajja u sar ħaq mill-mejtin fuq dawk il-ħwejjeġ li kienu miktubin fil-kotba skont l-emejjel tagħhom. U kull min ma nstabx miktub fil-ktieb tal-ħajja kien mitfuħ fl-għadira tan-nar. Dan huwa l-ġudizzju finali. Żewġ veritajiet li nixtieq nislet minn din ir-realtà. L-ewwel nett li l-mewt mhix l-annihilazzjoni tal-bniedem. Il-mewt mhix il-qerda tal-bniedem. Il-ġisem li hu trapp jirritorna lejn it-trapp. Ma jfissirx li l-bniedem li persuna ma jibqax jeżisti. Għaliex? L-Iskrittura tgħid li huwa maqtuħ għal bnedmin li jmutu darba biss. Huwa maqtuħ għal bnedmin li jmutu darba biss. Għal darb'oħra l-ħsieb li aħna ngħixu ħajja waħda. You get no second chances. Dan huwa ċans, din l-opportunità tagħna. Huwa maqtuħ għal bnedmin li jmutu darba biss, iżda wara dan isir il-ħaq. La darba wara l-mewt ħassir ħaq minnek u minni u minna l-koll ifisser li mal-mewt aħna ma nintemmux imma b'xi mod nibqgħu neżistu biex nidru quddiem l-imħallef tal-univers għal ħaq individwali tagħna. U meta l-bniedem jaħseb li jista' jgħix kif irid għax imbagħad hemm il-mewt, imbagħad jindifen u jispiċċa bħalma jispiċċa kelb qed jiddeludi lilu nnifsu. Il-mewt mhix ta' sabar u mhix ta' faraġ għal midneb. Il-mewt hija l-bieb li ddaħħal il-midneb quddiem Alla għal ġudizzju tiegħu. Kemm hawn fostna l-Maltin nies li huma delużi b'dan il-ħsieb illi ħajjexu kif iridu għax fl-aħħar hemm il-mewt li tispiċċa kollox. L-Iskrittura tgħid. Insa l-immaġinazzjonijiet tiegħek li trid tballalek id-dinja. U hemmen il-kelma tal-Alla li huwa maqtuħ għal bnedmin li jmutu darba biss iżda wara jiġi l-ħaq. Inti kontabbli. Int responsabbli ta' għamilek. U jekk forsi f'din id-dinja kapaċi taħrab u kapaċi titħaq bin-nies u kapaċi titħaq bil-ġustizzja u kapaċi titħaq bid-dipartiment tal-vet u d-dipartiment tat-taxxa u kapaċi titħaq bil-pulizija u kapaċi titħaq bil-ġustizzja, ma' Alla min ti se titħaq. Int kontabbli, int trid tagħti kont lill-Alla tiegħek innifsek. Il-mewt mhix it-tmiem ta' dan id-dramm u jinżel is-separju u kulħadd imur il-barra. Id-dramm għadu ma spiċċax, imma jibda kapitlu ġdid, qatt ġdid, qatt li jibqa' l-eternità. Tieni ħaġa, il-fatt tal-ġudizzju
jagħmel xi ħaġa li n-nies tad-dinja ddejjaqhom, ċoe li tifret l-umanità fit-tnejn. Taqsam l-umanità fit-tnejn. You may say I'm a dreamer, għal John Lennon, but I'm not the only one. I hope one day you'll join us and the world would be as one. Id-dinja trid l-unità. Il-bnedmin kollha uniti. Ħbieb, il-fattu il-bnedmin mhumiex kollha uniti. Imma maqsumin fin-nofs. U l-qasma tagħhom se tidher dak il-jum. Mhux il-ġudizzju li jaqsam l-bnedmin, il-bnedmin huma diġà maqsumin. Poplu talla u dak li mhumiex, dak li huma salvati, dak li huma mitlufa, dak li huma mberkin, dak li huma misħutin, dak li huma uliet Alla u dak li huma uliet ix-xitan, dak li jagħmlu s-sewwa u dak li jagħmlu l-ħażen, dak li huma salvati u dak li huma mitlufa. Dik hija r-realtà. Il-ġudizzju se jġiba fid-daw, se tkun ovvja li jekku. Jinġabru qudiemu ġnus kollha u jifridhom minn xulxin. In-naċ fuq naħa, il-mos fuq naħa l-oħra. Ġesu qal li meta fl-aħħar tal-jum u iqajjem li bnedmin kollha joħorġu mill-qabar dawk li jagħmlu tajjeb għal qawmin tal-ħajja u dawk li jagħmlu l-ħażen għal qawmin tal-kundanna. L-ewwel grupp li għandhom il-ħajja ta' dejjem u t-tieni li għandhom il-kundanna eterna fuq rashom. Mewt, ġudizzju, ġenna. Sabiħ titkellem fuq il-ġenna. Speċjalment meta f'din id-dinja tgħaddi minn żmien fejn tara kemm hawn ħażen, kemm hawn inġustizzja, kemm hawn tbatija, kemm hawn mewt. Il-ġenna l-Bibja titkellem fuqha u tagħtiha diversi titli. Il-ġenna li fl-aħħar mill-aħħar kull ma tfisser huwa ġnien. Is-sema. Il-belt il-qaddisa, Ġerusalem il-ġdida. U t-titlu favorit tiegħi huwa dak li qal Ġesu, dar il-missier, id-dar tal-missier. Jew ukoll msejħa s-saltna ta' smewiet, huwa l-post tal-mistrieħ fejn nistrieħu mit-taħbit ta' din id-dinja. Il-post fejn m'hemmx aktar tbatija, fejn m'hemmx aktar mart, fejn m'hemmx aktar dmuħ u ġieħ. Il-post ta' ferħ u qima eterna lill-Alla tagħna. Bieraħ l-tfal qabel ma raqdu saqsejthom x'inhi l-isbaħ ħaġa dwar il-ġenna. Qabżu Ġoann u Betty fl-istess ħin qaluli Ġesu. Naqbel magħhom. Salmista jgħid, int tmexxini skont il-ħsieb tiegħek, skont il-pjan tiegħek. Is-salmista kien jaf li huwa ħajja tiegħu mmexxija skont l-għan u l-provvidenza tal-Alla. Int tmexxini skont il-ħsieb tiegħek u mbagħad tilqani fil-glorja tiegħek. Min għandi fis-sema ħliefek. Dik kienet ix-xewqa tiegħu. Illi wara li jagħmel dan il-pellegrinaġġ qasif din id-dinja, imbagħad imur jiltaqa' m'Alla dak li hu qalbu kienet tixtieq. Ngħid għalija jiena qed nara wiċċek fil-ħaq għalija biżżejjed. Dak li nixtieq. Li nara wiċċek mulej. X'in nistembaħ bid-dera tiegħek. Ġesu għalilna li f'dar missieri hemm ħafna majjar, hemm ħafna postijiet, kieku ma kienx hekk kont ngħidilkom. Jien sejjer inħejji post għalikom. U jekk immuru nħejji post għalikom, nerġa' niġi u nilqakom għandi. Biex fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Definizzjoni tal-ġenna x'inhi l-ġenna? Il-ġenna hi fejn inkun jien tkunu intom ukoll. Ġesu talab għallu missier, irrid illi dawk il-koll li inti tajtni ikunu miegħi fejn inkun jien biex jaraw il-glorja tiegħi. Dik hija l-ġenna. Illi aħna nkunu mal-mulej tagħna, mas-Salvatur tagħna u naraħ fil-glorja tiegħu. Il-ferħ tagħna dakinhar ikun indeskrivibbli, kun ferħ li ma jintemm qatt.
Mewt il-ġudizzju, il-ġenna. Imma hemm realtà oħra kif rakera l-infern. Ġesu tkellem fuq l-infern. U għalkemm ħadd ma jieħu gost jitkellem fuq dan is-suġġett. Jeħtieġ biex inkunu onesti ma nfusna fid-daw tal-Iskrittura rridu nitkellmu wkoll fuq. Ġesu jgħidilna jekk idek tfixklek aqtaħħa. Aħjar ikun għalik li tidħol magħtub fil-ħajja milli jkollok iż-żewġ idejn biex tmur fl-infern fin-nar li ma jintefa' qatt. U ngħidilkom li ħafna jiġu mill-Vant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u ma' Żakk u ma' Ġakob fis-saltna ta' Smewiet, imma wlied is-saltna Lut xħut minnhom għall-inqas jinxteħtu fid-dlamijiet ta' barra hemm ikun hemm biki u tażżiż ta' snien. F'post ieħor Ġesu qal: la tibżawx minn dawk li joqtlu l-ġisem imma ma jistgħux joqtlu lir-ruħ. Dawn huma l-bnedmin, x'jistgħu jagħmlu? Lilna ġisimna jistgħu joqtluh, imma ruħna ma jistgħux imissuha. Iżda ibżgħu aktarx minn dak minn Alla li jista' jeqret sew ir-ruħ u kemm il-ġisem fl-infern meta jwaddab il-bniedem qajjem mill-mewt ruħ u ġisem u jwadbu fl-infern, minn dak għandna nibżgħu. Hekk jiġri fit-tmiem tad-dinja jgħidilna Ġesu. Joħorġu l-anġli jifirdu il-ħżiena minn fost it-tajbin għal darb'oħra l-sib tal-firda. Jifirdu l-ħżiena minn fost it-tajbin u jitfewhom fil-forn tan-nar hemm ikun hemm biki u tażżiż ta' snien. F'post ieħor Ġesu jgħid, imbagħad jgħid ukoll lil dawk li jkunu fuq ix-xelluk: morru minn fejni ja misħutin fin-nar ta' dejjem imħejji għax-xitan u l-anġli tiegħu. U dawn imorru fil-kastig ta' dejjem. Dan huwa l-infern. Huwa post iddeskritt bħala post ta' biki, ċoħe ta' dwejja. Bħala post fejn hemm tażżiż ta' snien. Rabja. Għalfejn huma rrabjat in-nies fl-infern? Qatt għamilt xi ħaġa ħażina u rrabjajt miegħek innifsek qod ma kont ħmar. Ir-rabja ta' kemm kienu boloħ li jażlu l-mewt flok għażlu l-ħajja. Huwa post deskritt bħala id-dlam ta' barra. Id-dlam simbolu tas-solitudni tal-waħdek għall-eternità. Huwa post deskritt bħala nar, simbolu ta' tbatija, ta' uġieħ, ta' sofferenza. Huwa post ukoll deskritt bħala l-kastig ta' dejjem li jfisser disprament. Saqsejt li tfal aħna u ġejjin x'inhu l-ar ħaġa dwar l-infern u qabeż John qalli li tkun far away from Jesus. Bat jgħid li dawk li jkunu fuq ix-xelluk: morru minn fejni ja misħutin. Fil-ġenna tkun imbierek, tkun ferħan. Fl-infern ikollok is-saħta l-għadab talla fuqek. Fejn inti ma tarax il-wiċċ benevolenti, sabiħ, glorjuż tal-Alla. Morru minn fejni. Kliem aktar ibes li ħajittormenta tant nies għall-eternità ma nistax nimmaġina. Itulqu minn ħdejja. In-nies jiċċajtaw bil-ġenna u bl-infern kemm hawn jokes li dak mietu marħdin San Pietru dawn il-jokes. Li mistħija ngħid li kultant anke nsara evanġeliċi jiċċajtaw bihom. Jiċċajta
bit-tron fejn il-glorja ta' Kristu hija esebita, fejn l-anġli jagħtu wiċċhom fil-preżenza tiegħu inti tiċċajta bihom. Jew tiċċajta bl-infern fejn hemm nies qed ibatu indannati għal umorhom tiċċajta bih. Le, mhux post taċċajt l-infern. U forsi niċċajtaw bih għax huwa tant ikrah. Sib min jgħidlek imma l-infern qiegħed f'din id-dinja. Ġieli smajtu xi ħadd jgħid hekk. L-infern hawn fid-dinja. U jien ngħidlu iva, għandek raġun. L-infern jibda minn din id-dinja. Għax int bħali diġà esperjenzajna tikka mill-konsegwenzi li jġib id-dnub miegħu. Aħna wkoll esperjenzajna id-dwejja li ġġib magħha l-ħajja. Ir-rabja għall-affarijiet ħsiena li nagħmlu. Aħna wkoll nafu xi tfisser li tkun waħdek solitari. Aħna wkoll nafu xi tfisser tbatija. Aħna wkoll ħassejna sens ta' disprament f'din id-dinja. Dan huma kollha l-konsegwenzi ta' dnub, imma f'din id-dinja għandek biss dewqa minnhom. A taste. Huwa fl-infern li dawn il-konsegwenzi ta' dnub isibu il-milja tagħhom fil-ħruxija u l-kruwa tagħhom. U jekk inti doqt xi ħaġa mill-infern f'din id-dinja, għalfejn trid tmur fl-infern ta' dejjem wara mewtek? Bat issib min jgħidlek kif jista' jkun Alla ġust u jibgħat in-nies l-infern għal dejjem. Kif jista' Alla jkun ġust u jibgħat in-nies l-infern għal dejjem? Ħabib, ħalli nfakrek ħaġa. Li hawnhekk mhux Alla l-imputat, mhux Alla qiegħed jiġi ġġudikat, imma int it-tjieba u l-ġustizzja t'Alla m'għandniex dubju minnhom. Alla hu ġust, Alla hu tajjeb. U jekk Alla ġust u tajjeb jibgħat l-ħżiena fl-infern għall-eternità, kun ċert li meta qed jagħmel hekk, qed jagħmel hekk b'ġustizzja retta. Alla qed ikun perfettament ġust meta jibgħat lil midneb il-bogħod minnu fl-eternità fl-infern. U minflok ma tiddubita il-ġustizzja jew l-imħabba t'Alla. Ħalli l-ħsieb li Alla ġust jibgħat in-nies fl-infern għall-eternità iwerwrek kif għandu jagħmel u ddur mill-ħażen tiegħek u timplorah biex ikollu ħniena minnek waqt li qed għandu l-ħin, waqt li huwa l-opportun, iż-żmien opportun għas-salvazzjoni tiegħek. Jiena ma nistax nifhem kif il-bniedem affaċċjat b'dawn iż-żewġ realtajiet kbar. Il-ġenna fuq naħa il-ferħ infinit fil-preżenza ta' Kristu u l-infern it-tbatija, il-kastik infinit, il-bogħod mill-preżenza ta' Alla. U l-bniedem jibqa' miexi fi triq il-wiesa li twassal għat-telfien. U l-appell tiegħi hu jekk inti għadek m'intix ċert li inti qiegħed fi triqtek lejn il-ġenna, li għadek fil-periklu tal-infern, dan huwa l-jum tas-salvazzjoni għalik. Il-Mulej Ġesu qal, tassew ngħidilkom min jisma' kelmti u jemmen f'dak li batni, għandu l-ħajja ta' dejjem u ma jiġix għal kundanna, iżda jgħaddim il-mewt għal ħajja. Ħbieb, din hija l-unika tama tagħna li nsalvaw. Il-kol kemm aħna ħaqna l-infern, jien l-ewwel wieħed u ħadd minna bl-opri tajba kollha li ta' parsi nagħmlu ma ħaqqu l-ġenna. L-unika tama ta' ħelsien mit-telfin fl-infern huwa il-Mulej Ġesu Kristu. U ngħidilkom għala, għax hu kien mibgħut mill-missier f'din id-dinja appuntu biex jisalva lil bniedem minn dnubietu mill-konsekwenzi ta' dnubietu.
U hu li ma araf l-ebda dnub, u li qatt ma żbalja, u li qatt ma ċċappas bl-iċken dnub, tabba bid-dnubiet tal-poplu tiegħu u miet u patta u ħal kastik minn flokhom fuq is-salib. Għalhekk Ġesu huwa t-tama tal-midneb. U l-istess Ġesu illi kien maqtul bis-saħħa divina tiegħu, Ġesu rebaħ fuq ix-xitan, rebaħ fuq id-dnub, rebaħ fuq il-mewt meta fit-tielet jum qam rebbieħ u vittorjuż għal ħajja eterna. Bis-saħħa tiegħu aħna wkoll li dħalna fih, li appellejna lil Kristu, li jemminna fih, jista' jkollna wkoll it-tama li neħilsu mill-kundanna kif wedna hawnhekk ma jiġux għal kundanna imma jgħaddu mill-mewt għal ħajja bħalma għamelu. Kollox bis-saħħa tiegħu. Il-messaġġ tal-Evanġelju huwa sempliċi għal midneb, int midneb, int ħaqqek l-infern, int kontabli ta' dnubietek. Imma l-aħbar tajba l-labat il-libnu, emmen fih u bil-mewt u l-qawmin tiegħu inti teħles mill-kundanna, inti jkollok xer, jkollok sem mill-ħajja ta' Kristu għall-eternità. U li aħna nsara, aħna li aħna ta' Kristu, aħna li konvinti li meta nagħlqu għajnejna ħan nistempħu fil-preżenza tal-Alla, li ngħidu li għalija l-ħajja Kristu li mmutu lieh, li nkun assenti bil-ġisem nkun preżenti mal-mulej, aħna li għandna din it-tama fina nfusna. Dan il-messaġġ għandu jkun ukoll messaġġ ta' tama għalina li qajjimna naqra fuq tagħna. Nsaqsik, meta fl-aħħar tala għajnejk u titlaq minn din l-art, x'se tieħu miegħek? Se tieħu miegħek. Laqqas ħwejġek li qed tilbes, laqqas ġismek. Wis inqas il-proprjetà, il-flus, xejn minn tħatiħu miegħek. Tlif ħaġa waħda biss. Għalhekk ħutu maħbubin. Żommu sħiħ, la titħarkux. Għaddu dejjem il-qudiem fix-xogħol tal-mulej, billi tafu li t-taħbit tagħkom ma jkunx ta' xejn fil-mulej. Wara li Pawlu tkellem fuq il-qawmin mill-mewt, fuq il-mewt bħala l-aħħar għadu tagħna li bi Kristu aħna nirbħu fuq il-mewt, il-konklużjoni ta' dan l-argument kollu f'kapitlu 15 tal-ewwel Ittra l-Korintin hija din. Mela la darba aħna għandna qawmin mill-mewt, aħna ħanidru quddiem Kristu, ix-xogħol li qegħdin nagħmlu għalih għal ismu għal glorja tiegħu fuq id-dinja mhux għal xejn fil-mulej. Smajt leħen mis-sema jgħidli, ikteb, imberkin il-mejtin li jmutu fil-mulej minn issa l-qudiem, iva jgħid l-Ispirtu, biex jistrieħu mit-taħbit tagħhom u l-emejjel tagħhom imorru u rajhom. Se nieħdu magħna l-emejjel tagħna. Dak li ħanieħdu magħna. L-emejjel ta' mħabba li għamilt, dik il-kelma tajba li qed lil ħadd ieħor dwar Ġesu Kristu. Il-fatt li għamilt ix-xogħol tiegħek bil-qalb, bimħabba lejn Alla, bimħabba lejn il-familja, bimħabba lejn il-proxmu. Il-fatt li ħfirt, il-fatt li ħennejt, il-fatt li għext ħajtek għal glorja tal-Alla. Dawk l-opri kollha li tkun għamilt fil-ħajja tiegħek imorru warajk. U wara, jgħidilna Ġesu, jinsa niġi tal-waqt. U ħlasi miegħi biex inħallas il-kull bniedem skont emilu. Jalla meta naslu fuq il-pont tal-aħħar, fuq is-sodda tal-mewtana, immorru f'dik id-dinja u nġorru magħna l-emejjel tajba tagħna biex il-mulej jagħtina ħlas għalihom. Tajli ma jien ma rridx ngħix u nagħmel it-tajjeb biex iħallasni, biex jagħtini reward. Jiena rrid ngħix tajjeb għax inħobbu. Mhux hekk. Jiena nagħllem l-istudenti tal-mediċina u nieħu gost nagħllimhom. U meta jiġu fl-eżami fl-aħħar ikolli l-istudent qudiemi qed nażaminah, nieħu gost nara imur tajjeb. Għax naf li għamel xogħlu sew.
U ħadem u stinka u ġie għal-lectures. U nieħu gost ħafna nagħtih marka tajba. U jieħu gost ukoll. Le? Taf min jieħu gost l-iktar? Min għalmu, min eżaminaħ. Aħna nieħdu gost meta il-mulej Ġesu jagħtina reward, ħallasna skont għamilna. Il-gostu tiegħu kollu. Biex dak li aħna nagħmluh ħajdu li intom bil-grazzja tagħna. Ħalli kieku Alla qiegħed iħallas l-emejjel tal-grazzja tiegħu fina. Din il-għażla tagħna mulej quddiem il-fatt li għandna ħajja qasira li hemm il-mewt istennina li ġej ġudizzju li hemm il-ġenna u li hemm l-infern. Il-fatt li qed nidru quddiem it-Tribunal ta' Kristu, Salvatur tagħna, u se jħallasna skont għamilna. C.T. Studd qal only one life, it will soon be past. Only what's done for Christ will last. Ħajja waħda biss dal-waqt għaddi li nagħmel għal Kristu dak biss jibqa'.